Il-Korporazzjoni għal Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir lestiet ġnien pubbliku ġdid li tfassal b'konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-Birgu bilan li jirrifletti tassew il-bżonnijiet tan-nies tal-post. Iż-żona tinsab max-xatt quddiem fortifikazzjonijiet ta' żmien il-Kavallieri u faċċata tal-Kalkara. Fi żmien l-Ingliżi hawnhekk inbena depo ta' żejt. Fl-2010 twaqqgħu ż-żona tħallet mitluqa u tintuża b'mod abbużiv. Bil-proġett li sar, iż-żona nbidlet fi ġnien pubbliku ta' madwar 1500 metru kwadru, passaġġi bejn flora mediterranja, bankijiet u mwejjed tal-piknik, kif ukoll spazji dellija taħt siġar tal-arżnu. Il-ġnien ġie mfassal biex jilqa' attivitajiet komunitarji u laqgħat soċjali tant li fil-qalba tiegħu hemm arena ovali ta' 400 metru kwadru. B'rispett lejn il-mitigazzjoni tat-tibdil fil-klima u l-ħtieġa li jitnaqqas il-konsum tal-ilma, il-ġnien jinkludi sistema li tgħin biex tinżamm l-umdità u jitnaqqsu l-ispejjeż tal-manutenzjoni. Fl-inawgurazzjoni, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli sejħed dan il-proġett bħala eżempju ċar ta' kif spazji li jkunu ilhom mitluqa jistgħu jinbidlu f'żoni li jagħtu valur lill-komunità. Kienet żona mitluqa u minflok issa anki kollaborazzjoni bejn il-JHRC u anki l-Kunsill Lokali tal-Birgu ħloqna spazju komunitarju fejn in-nies tal-madwar jistgħu jiġu u fejn jistgħu jiġu organizzati diversi attivitajiet soċjali. Jiġifieri ħsieb tagħna hekk huwa li minn post abbandunat irnexxielna noħolqu spazju li ħajkun ta' rilassament tal-komunità u spazju fejn il-komunità tista' tiltaqa'. Dr. Dalli esprimit il-fema li dinja triq il-qudiem għal-ħidma f'dan il-qasam b'viżjoni ċara li taqqat l-ambjent, il-komunità u l-kwalità tal-ħajja. Is-Sindku tal-Birgu, John Boxall, wara apprezzament li minn żona li ddeskriva bħala scrapyard, il-Gvern għadda lill-komunità tal-Birgu dan il-ġnien pubbliku li jista' jinsab fir-responsabilità tal-Kunsill Lokali. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għal Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Gino Kawki, qal li b'dan il-proġett tlesti tħol oħra fi ħsieb il-korporazzjoni, dik li l-kosta madwar il-Kottoniera min naħa tal-Esplora sal-ġnien tal-Gardjola fl-Isla ikun xattu wieħed ta' kważi 4 kilometri li l-pubbliku jista' jgawdi bil-mixi f'ambjent li jixraqlu.